Għalfejn ħassejt il-bżonn li tiġi hawnhekk għal dimostrazzjoni? Bidi for freedom of speech biex kont ikun komdu li se jitkellem dak li jaħseb li għandu jgħid. Għandna bżonn nipprezza tipo dawn l-affarijiet ma jsirux f'pajjiżi bħal Malta li fl-Unjoni Ewropea, dawn l-affarijiet isiru f'postijiet bħal Sudan, Russja, mhux ħaġa normali. Ir-raġuni għalfejn qegħdin hawnhekk naħseb li rridu noqogħdu attenti bħala nazzjon li b'mod demokratiku qegħdin nitilfu d-demokrazija u b'mod liberu qed nitilfu l-libertà. U allura rridu nibagħtu messaġġ mhux biss fuq livell nazzjonali imma anke l-barra minn xtutna. Jiena normalment ma mmur imkien dawn l-affarijiet, però d-darba ħassejt il-bżonn, ma nafx għaliex, ġast ħassejt il-bżonn li għandi nqum u just to be counted. Dak li ġilidna li għal ħafna snin demokrazija u għal libertà tal-espressjoni, f'dawn l-4 rajna li ġew imkissra tista' tgħid u ħassejt il-bżonn li għal darb'oħra nerġgħu inqumu bħala nazzjon u nerġgħu insostnu daw il-valuri li ħaddanna f'dawn l-aħħar snin. Jiena personalment ġejt għax ħassejt li dan ma kienx sempliċement qtil ta' ġurnalista, ma kien attakk fuq il-libertà tal-kelma li hija għal min forsi ma japprezzaħx tajjeb li jirrifletti hija l-qafas tad-demokrazija kollha fuqha tistrih kollox u ħassejt li kelli niġi biex nsemma leħni l-isma' dan kien attakk fuq il-libertà ta' kulħadd.